kien lejl differenza għajr il-Kesħa li mhux l-ewwel darba ħakmet il-Karnival. Is-soltu jitlgħu bil-karrijiet biex iħejjew għall-isfilati tar-Renju tal-Bluha f'dawn il-jiem, iżda din is-sena spikkat il-ħemda, għajr xi ċaqliqa ta' biċċa minn struttura karnivaleska li hemm f'xi postijiet differenti fil-belt. One News għatta parti mill-lejl ta' bejn il-ġovedi grass u l-ġimgħa isegwi id-dilettanti tal-Karnival jarmaw dawn l-istrutturi li għalkemm hemm baħar jaqsam ħdejn il-karjiet trionfali li kienu jitlu l-belt fi snin li moddija, xorta jnislu sens ta' apprezzament lejn dawn in-nies li jaħdmu lejl u nar għal spettaklu ikkulurit li jġib anki il-ferħ fuż dawk l-aktar ċkejknin. Id-direttur artistiku tal-Karnival f'Malta Sur Jason Busuttil spjega kif minħabba l-imxija il-Karnival ta' din is-sena qed jiġi ċelebrat b'mod ridott ħafna, iżda n-nies illi jkunu fil-kapitali xorta jistgħu jieħdu toma tal-Karnival. Anki dawk fid-djarhom mhux se jduqu biss il-Prinjolata iżda il-Karnival se jkunu jistgħu isegwuh kif jistgħu wkoll. Mela dak li jkun jistgħu jarhom billi jidħol jekk ikun deħel il-belt ovvjament, deħel tiekol, deħel tixtri, deħel tippassiġġa, ħatarhom hemmhekk jiġifieri madwar il-belt għandna dawn l-installazzjonijiet ħelwin li daw ma jċalqux ġast inti mortu rajthom u anke forsi xi tfal ħadu ritratt billi jieħdu ritratt magħhom it-tfal ma jkun fiha xejn. U mbagħad ovvjament hemm affarijiet oħrajn li jkunu fuq is-social media, ġifieri dokumentarji, dawn l-istazzjonijiet ukoll ħataraw li kif inħaddmu fuq is-social media, festivals Malta.mt, jiġifieri u jistgħu jsegwu l-Karnival anke fuq is-social media. Intant minkejja l-isfidi li ġabet magħha il-pandemija, id-dilettanti tal-Karnival xorta ħadmu qatih biex f'każ li l-awtoritajiet japprovawh isir il-Karnival tas-sajf f'Settembru li ġej skont struzzjonijiet ċari. Imma li nista' ngħid żgur li Karnival 22 huwa magħluq, rekord ta' parteċipanti, il fuq minn 7 parteċipanti ġodda, allura l-garanzija ta' frar 22 żgur ħadd tkun kbira.